F'turija ta' ġieħ lil poplu qalbieni tagħha nagħti l-George Cross lill-Gżira Fortizza ta' Malta bħala xhieda ta' eroiżmu u dedikazzjoni li għad jibqgħu jissemmew fl-istorja. Dan kien il-messaġġ bid-data tal-15 ta' April tal-1942 li ntbagħat lil Sir William Dobbie, Gvernatur ta' Malta mir-Re George VI. Eżatt bħallum 80 sena ilu. Kif kien qal il-Gvernatur dik il-lejla stess f'diskors lin-nazzjon, din kienet l-ewwel darba li unur ta' din ix-xorta ngħata lil pajjiż partikolari mill-kap tal-Monarkija Brittanika. Dan l-unur ngħata b'turija tal-qlubija lil Maltin urew fit-tieni Gwerra Dinjija, wara madwar sentejn ta' bombardjar kontinwu. Sentejn li fihom pajjiżna mhux biss tilef numru kbir ta' ċivili, iżda raw ukoll djar, knejjes u sptarijiet li ġarfu kawża ta' pompi kontinwi li faw mill-ajruplani tal-għadu. Tant li f'Jannar tal-1942 il-Maltin esperjenzaw madwar 9 sejħiet bis-sireni kuljum biex jiskennu f'shelters minħabba air raids. Heritage Malta se tfakkar dan l-anniversarju permezz ta' jum mimli attivitajiet fil-Forti Sant'Irmu u l-Mużew Nazzjonali tal-Gwerra nhar il-Ħadd 24 ta' April. L-attivitajiet jinkludu tours gwidati immexxijin minn kuraturi, reenactments, esibizzjoni ta' vetturi militari u birja qasira fl-ajru.